L-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando ftit sigħat biss wara li Simon Busuttil inħatar bħala mexxej tal-Partit Nazzjonalista sostna li kien ċert li Simon Busuttil ser jirbaħ din it-tiġrija għaliex kellu l-magna interna tal-Partit Nazzjonalista timbuttaħ. Grazzi għal fatt li kellu il-makinarju kollu tal-partit warajh ma kellux dubju li Simon kien ħajġielet lider. Tal-istess opinjoni kien l-opinjonista Xavier Balzan illi saħaq li Busuttil kien vantaġġjat għaliex id-900 kunsillier nazzjonalista ġew magħżula direttament mill-klikka li ilha tiddomina snin sħaħ fil-Partit Nazzjonalista. Kunsilliera li ġew magħżula wara li kellhom appoġġ totali lejn Lorenz Gonzi u l-klikka ta' madwaru. Klikka illi llum biex iżżomm posta qed timbotta l-qudiem b'saħħa kbira lil Busuttil. Daw id-900 persuna f'daw l-aħħar 8 snin f'ħafna mill-kumitati kien hemm nuqqas ta' interess biex ikun hemm anke elezzjoni fuq livell ta' każini, fuq livell ta' kumitati, u ħafna minn nies ġew literalment magħżula u ġew magħżula mill-istess grupp ta' nies li kienu nies ovvjament li kienu viċin Lorenz Gonzi. Xavier Balzan ikkonferma kif Simon Busuttil ilu snin sħaħ jiġi mbuttat il-qudiem mill-eks segretarju ġenerali nazzjonalista Joe Saliba u kif ukoll mill-lit moħbija fid-Dar Ċentrali Richard Kakija Caruana. Simon Busuttil mhuwiex persuna li paraxutja ġew fil-Partit Nazzjonalista, ġie magħżul speċifikament u di insemmija minn Joe Saliba li kien l-eks segretarju ġenerali, ġie ippuxjat fuq Lorenz Gonzi, kien hemm ovvjament l-appoġġ bħal Richard Kakija Caruana. Jeffrey Pulicino Orlando qal li Simon Busuttil huwa parti mit-telf elettorali storika illi ġarrab il-Partit Nazzjonalista għala volja l-klikka pruvat b'inġieħ bħala l-baħri tal-maltemp il-daħal jgħin fl-aktar żmien diffiċli li kien għaddej minnu l-partit. Qed nitkellmu fuq Partit Nazzjonalista li parti mill-makkinarju li kien hemm wara l-kampanja elettorali ħanajdwek li waslet tal-telfa storika għall-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll Simon Busuttil wadri din is-sitwazzjoni trid tiġi indirizzata. Inut li inti tbiegħed lin-nies. L-editur tal-ġurnal Malta Today Xavier Balzan saħaq li Busuttil mhux ser ikun qed iġib il-bidla li tant ilu jiftaħar biha fih dan il-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil li jgħid li huwa bidla ma verament fil-veru sens tal-kelma ma naħsibx li se jkun il-bidla li qed jimmaġinaw huma. L-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando qal li Simon Busuttil huwa persuna mbuttata minn klikka maqtuwa mir-realtà. Klikka illi kellha semewlieni fit-telfa li ġarrab il-Partit Nazzjonalista. U sostna li dawn l-elementi fih dan il-partit li mbuttawh il-qudiem ser jibqgħu jiddominaw fl-istrutturi kollha. Nies illi fi kliemu ser ikomplu jagħmlu ħsara kbira lil partit li llum jinsab fi stat miskin. Issa milli qed nara dawn l-elementi huma dawk li mbuttaw il-qudiem, dawn l-elementi waslu biex jerbaħ il-leadership election u dawn l-elementi iva waslu biex anke jinfluwenzaħ fl-opinjoni tiegħi dejjem biex jaġixxi b'ċertu mod anke tul il-kampanja. Jiena li kont Simon Busuttil, dik il-kelma tal-uċuħ, per eżempju, ħanerġa' nużaw dik il-famuż eżempju. Żgur li ma konx nużaw, laqqas hekk jinżel min jinżel. Anke mis-sema jgħidli biex ngħidlek għax dak huma affarijiet skorretti. Dawk huma affarijiet u preċiżament żbalji bħal dawk li waslu għat-telfa storika ta' ftit ġimgħat ilu. Dik l-attitudni mhux ħatimxi l-qudiem. Dawn huma nies ħanerġgħu ngħidu li anke taw kontribut qawwi fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista li huma maqtuha mir-realtà. Wadri ma jafux il-pols tal-poplu fej jaħabbat. Ma jafux kif jaħsbu the average man in the street. Jekk inti toqgħod tisma' minn dawn it-tip ta' nies, tasal jew tkompli tħalli il-partit fis-sitwazzjoni miskina li qiegħed fiehu. Dan hija f'sitwazzjoni ħażina ħafna. Xavier Balzan qal ukoll li Simon Busuttil qatt ma brilla bħala politiku, xi ħaġa li spikkat waqt il-kampanja elettorali li għaddiet. Ma brillax, ma kienx wieħed brillanti, ma kienx wieħed li jimpressjona. Ma kienx wieħed li meta joħroġ kien jisu dejjem għandu jisu dik id-diska meta f'daqqa waħda il-mużika ddur minn rock għal jazz jitqawwad, ma kienx jaf se jaqbad jagħmel, kien hemm il-frażi ripetuta jien ma kellix naqsam, jien ma kontx hemm, jisu Pilatu fil-kredu. Għal ukoll li mill-esperjenza tiegħu meta ħadem fil-qrib ma' Busuttil waqt il-kampanja favur id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea jista' jgħid li dan huwa politiku limitat ħafna li mhux kapaċi jkun versatili fil-ħidma politika tiegħu. Timt miegħu meta kien hemm il-kampanja għall-Ewropa, nafu bħala bniedem li huwa
huwa kapaċissimu jekk ittieħ brief biex jispjega, imma kif daqqa għadu toħroġ barra minn dak il-brief mhuwiex brillanti. Huwa brillanti jekk ittieħ il-brief, imma kif ġifieri da politiku li tkun tajjeb biex jilgħab il-futbol u biex jilgħab il-cricket, biex jilgħab il-cricket u biex jilgħab il-basketball. Naħseb jiena palissa tajjeb biex jilgħab il-cricket, imma kif titfgħu fuq il-ground tal-futbol jista' jkun li laqqas ikun jaf fejn il-lasta.